Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab deċiż li ma jaqtax it-taxxa mill-għajnuna tal-kola dan kif minkejja l-appelli tal-imsieba soċjali minkejja l-appell tal-Partit Nazzjonalista il-mexxej tal-Labor qed jibqa' jirreżisti li jaqta' din it-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola illi tingħata lill-impjegati minn min iħaddem għajnuna li suppost il-ħaddiema qed jieħdu b'mod sieħ. Paret News il-Prim Ministru tax jifhem b'mod ċar illi mhux se jkun qed ineħħi din it-taxxa u nfex biss fi kritika lejn il-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar jippreżenta numru ta' proposti biex nitnaqsu t-taxxi. It-taxxa fuq l-għajnuna tal-kola ħadd tkun qed taqtaħħa iva jew le. Ara jiena ma nitlaqx mill-punt ta' tluq ta' dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ. Intant wara dak li kiteb Jason Mikallef, Net News taqsa direttament lil Robert Abela illi l-ewwel tax jifhem illi bħal donnu ma qarax il-post tiegħu biex imbagħad spiċċa jgħid li se jwettaq il-proġetti li hemm pendenti inkluż ta' trakka. Dak il-proġett se jitwettaq wara mill-kelma tiegħi li dak huwa proġett li se. Dak id-diskors settulu lil Jason Mikallef ġesu ma jaf. Dak id-diskors jiġi diskuss fih dan il-kabinet tal-Ministri fih dan il-grupp parlamentari. Ukoll u fil-waqt li Jason Mikallef saħaq li s-surveys ma jikdbux u fil-jiem li għaddew il-Ministru Clyde Caruana saħaq li jemmen il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista huma ferm viċin, Robert Abela qed jisħaq li skont iċ-ċifri li għandu l-istħarriġ tal-Malta Today dak li poġġa l-Partit Nazzjonalista minn fuq skont il-mera tal-mument huwa żbaljat b'mod totali. Is-sondaġġ tal-Malta Today jagħti stampa l dak li huwa distak bejn il-partiti, is-sondaġġ intern li għandu l-Partit Laburista jagħti stampa kompletament differenti minn hekk. Francesco Catania, Net News.